Kont taf li l-anzjani li żjed li jħossuhom waħedhom fil-għaxijiet, fil-weekends u fil-vaganzi? Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. L-aħwa llum huwa s-7 ta' Lulju hija l-festa ta' San Gaetano. Huwa xira illi aħna niftakru fħutna anke illi ċelebraw jew l-isem tal-qaddis tagħhom kif ukoll fħutna l-Ħamruniżi u nsellmulhom. U nagħtu biddu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi narfu l-ħtijiet tagħna, nresquhom fi ħdan il-ħniena tal-Alla u nitolbuh maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jena nitħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Tiegħi bil-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaffrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħallieq u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien, il-ġemgħa kollha ta' wlied Iżrael waslu fid-deżert ta' Sin fl-ewwel xahar. U l-poplu waqaf f'Kadex u mietet Mirjam u difnuha hemm. Billi ma kienx hemm ilma l-poplu inġabru kontra Mosè u Aron. Il-poplu ħadha ma' Mosè u qalulu mhux li mitna meta nqerdu ħutna quddiem il-mulej. Għala ġibtu l-poplu tal-mulej f'dan id-deżert biex immutu hawn aħna u l-bejjem tagħna. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex ġibtuna f'post mill-lar bħal dan fejn ma jikber xejn, la qmuħ, la tin, la dwili, la rumien u lanqas ma fih ilma tax-xorb. U Mosè u Aron telqu minn quddiem il-ġemgħa tal-poplu u marru ħdejn il-bib tat-tinda tal-laqa. Inxteħtu wiċċhom fl-art u deritilhom il-glorja tal-mulej. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: Hu l-ħatar u iġbor il-ġemgħa, int u ħuk Aron,
u kellmu qudiemhom lill-blata u din tagħti l-ilma tagħha. U hekk int toħorġilhom l-ilma mill-blata u tisqi lill-ġemgħa u l-bejjem tagħhom. U Mosè ħal-ħatar minn quddiem il-mulej kif kien ordinalu u flimkien ma' Aaron ġabar il-ġemgħa quddiem il-blata u Mosè qalilhom: Isimgħuni ja xewwiexa, aħna se noħorġulkom l-ilma minn din il-blata? U Mosè olla idu u ħabba darbtejn fuq il-blata bil-ħatar u bdew ħerġin gliegel ta' ilma u xorbu l-ġemgħa u l-bejjem kollha. U l-mulej qal lil Mosè u lil Aaron: Għax intom ma ammintux fija u ma ħaristulix qudusiti quddiem Iżrael, intom ma ddaħlux lil din il-ġemgħa fl-art li se nagħtihom. Dawn huma l-ilmijiet ta' Meriba fejn uliet Iżrael ħaduha mal-mulej u hemm tom prova ta' qudusitu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Flimkien, illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bil-għena għal-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Flimkien, illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna il-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Flimkien, illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u tantawni mis-serijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Flimkien, illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwix. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu wasal fl-inħawi ta' Ċisarija ta' Filippu u staqsar id-disċipli tiegħu qalilhom: min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma wiġbuh xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż Xmon Pietru qallu: inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: ħini int Xmon bin Ġona. Għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u dan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwix. Jiena nagħtik l-infiet taħt as-salta tas-smawiet u kull ma torbot fl-art ikun marbut fis-smawiet u kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Imbagħad id-disċipli tiegħu issihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa l-Messija. Minn dakinhar Ġesu beda juri lid-disċipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm, jisofri ħafna mix-xjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba joqtluh u fit-tielet jum iqum. Imma Pietru ġibdu leħ u beda jlumu u jgħidlu: Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu dar u qal lil Pietru: itlaq minn qudiemi ya xitan. Int fi xkila għalija, għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla
imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Eżistijaj li tistqar iva il-fidi huwa don tal-Ispiritu Santu. Mhux frott tal-istudju tagħna jew inkella għax tkun bravu. Li tipprofessa l-fidi jfisser li inti kapaċi tagħti isem u wiċċ lil dak li qed jimla l-ħajja tiegħek bis-sens. Irridu ngħidu però li wieħed mill-effetti prinċipali tal-fidi għandha staqsam ma' nfusna fil-waqt li tistqar li l-isem ta' Ġesu huwa l-isem li jsalva għaraf ukoll min int tassew. Aktar ma tkun taf il-Ġesu, aktar jirnexxielek taraf lilek innifsek. Huwa il-miraklu tal-laqa ma' Ġesu. Inti l-Messija ben Alla l-ħaj, dak stqar Pietru u għaraf il-Ġesu u ħafna aktar minn persuna brava. Għaraf il-Ġesu mhuwiex biss li mgħallem, laqqas gwida spiritwali, laqqas huwa biss profeta jew eżorċista. Ġesu u l-mulej li ġi biex jisalvana, biex jisalvani, biex jisalvak. Għalhekk huwa importanti li aħna l-imdorrijin inħarsu lejn Ġesu u forsi nersqu leħ biex nitolbuh dejjem xi ħaġa, xirridu. Imma lest li stqarru bħajti fejn jien bil-ħajja tiegħi. Meta nħares dawra miegħi innifsi, fejn jien, kemm qed nagħti xhieda ta' li verament għalija Ġesu u l-mulej, Ġesu huwa dak li jsalvani. L-aħwa tiegħi kollox jinbidel meta nistqarru l-fidi tagħna u nkunu nafu li tassew qed narfu minu għalina Alla. Jekk ngħidu l-Ġesu l-Messija, allura ifisser li aħna qed nistqarruh bħala dak li qed jifdini kontinwament, anka issa f'dan mument. Kristu rid iwaqqaf il-Knisja tiegħu biex tkun sinjal li jidher ta' salvazzjoni. Ma' qogħdin flimkien ma' dawk kollha li jemmnu fih li tolbu lil Alla l-Missier il-ħnina u ngħidu flimkien, uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Għall-Papa sabiex imdawwal mill-Ispiritu Santu jaqdi l-Ministeru tiegħu li jmexxi l-Knisja fil-għaqda u fl-imħabba nitolbu. Uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Għas-soċjetà ċivili sabiex ma twarrabx l-għajnuna tal-komunità nisranija għal ġid tal-bnedmin kollha nitolbu. Lilna mulej il-ħnina tiegħek. Għal dawk li quddiem is-salib jiskandalizzaw ruhom sabiex jilqgħu il-messaġġ tal-Vanġelu mimlijin bil-fiduċja fir-rebħa ħarija ta' Kristu fuq il-ħażin nitolbu. Uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Għal din il-komunità sabiex kull inizjattiva li tieħu tkun għal qadi tal-evanġelizzazzjoni nitolbu. Uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Il-qamulej tal-bit li l-Knisja qiegħda tagħmillek u għatija li tgħix bikel tal-kelma tal-Ewkaristija fl-istennija tiegħek li għad terġa' tiġi fil-glorja li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nuri bi sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej qaddis dawn id-doni u jilqa' s-sagrifiċċju li se jinnofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq Nerfawhom lejn il-mulej. li żoħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej misir qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Qaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu għalik laħal kalċi li ġarat il-ħajr taħ li d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra li xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Gejtanu, għaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom ifaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti
kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżana ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u eħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwit. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jassimula aqda li inti trid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi f'xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-dnub tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnub tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnub tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Irodulek ħajr mulej tal-kelma li tajtna. Il-kelma li permezz tagħha inti tikkomunika magħna mal-qalb tagħna, mal-intimu tagħna.
bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek inna mhux biss nipproklamawha din il-kelma, però ngħixuha f'kull waqt tal-ħajja tagħna. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Ibqa' għin dejjem mulej lil dawk li tajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid, għatihom ukoll li jkun jistoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar bilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li iżjed ikkumplikati u l-mumenti li iżjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw ukoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja t'Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk iħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Alla tagħna isma' t-talb tagħna iħlesenna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, uri li inti jomna għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw il-misteri tad-dawl. L-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek,
tiġi saltnatek ikolli titint kif fis-sema qiegħda fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalhekk isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun il-bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sida Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tija frinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijek. It-tielet misteru tad-dawl, meta sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indima. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli titint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
Ir-raba misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu jibiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn, li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. U l-ħames misteru tad-dawl, Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Eid. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twelet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li huma aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, sima jek li l-kinajtu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lek li tnieħdu aħna nikbu nofru ferdana u jittadmuħ. Ejja mela avokata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont intenzjonijiet tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom mlej mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Bisser eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisboq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Merra tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina.
arka tar-rabta ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. faraġ għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana imtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa u malla Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li għaddeja tijek mule Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-intercessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla, nitolbuk bil-ħarqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerraw fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe, stima għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek l-ibnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddes Giuseppi, kun missier għalina u koll, u mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deotata Pisani, Itlob għalina. San Gaetano, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-ħaġa pallettina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
L-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb imqadsa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqadsa u Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ Dorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissmu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.